ekwa Maltin u għawċin madwar Malta u għawdex u naf li għaw oħrajn li huma mill-Awstralja, Kanada, Ġermanja, Svizzera, l-Amerika, l-Kanada u pajjiżi oħra li jsegwuna. Grazzi mulej. Qabel ma nibdew nixtieq ninkoraġġikom għal dawk kollha li tissegwuna lejla, jekk inti tarana fuq Facebook, idħol fuq il-paġna tagħna u għamel subscribe, għamel like għal paġna tagħna ħalli tirċievi notifikazzjonijiet kull meta jitla xi video jew xi post. Jekk inti qed tarana fuq YouTube, għamilna subscribe u xxerja dan il-messaġġ biex ikun ta' barka għal dawk kollha li jisimgħuh. Eżiż aħwa, jekk inti ma tippritkax il-kelma għal x'kemm xi ħaġa li kull Kristjan għandu jagħmilha, però tista' billi tixxerja l-messaġġi u l-videos inti qed tagħti semek fil-pritkar u fix-xandir tal-kelma. Amen? Ejja nitolbu flimkien ħalli nilqgħu il-kelma tal-Alla kif u xieraq. Misri Qaddis nirringrazzjawk tal-kelma tiegħek. Ringrazzjawk mulej tal-privileġġ kbir li inti tajtna li nistgħu nisimgħu il-kelma qadisa tiegħek. U nirringrazzjak mulej li il-kelma tiegħek mhix ħataqa' f'widnejn torox, imma taqa' f'widnejn u f'qlub aċċana mulej u li huma qlub li huma mulej miftuħa l-kelma qadisa tiegħek. Nadurawk u nfaħruk mulej u nroddulek ħajr. Grazzi li jekk kif il-kelma qed tiġi mxandra mulej ħajkun hawn min ħajfiq. Ħajkun hawn min li ħajkollu ħelsien. It-toqol jitlaqlu, id-depressjoni titlaq, konfużjoni titlaq. U kull ħaġa oħra li mhix ġejja minnek mulej Qaddis, fismek Abba Missier, fisem ibnek Ġesu, titkisser u titġarraf għal glorja tiegħek. Amen. Morru fil-ktieb ta' ħanaqralkom xi skritturi, dawn huma skritturi fundamentali, pedamentali, u nħeġġitkom biex tisimgħuhom sewwa. F'Mattew kapitlu 4 vers 4 din skrittura li tista' titgħallimha blament. Imma hija wkoll hija skrittura kruċjali għal dak li ħanitkellem fuqha. Illejla ħanitkellem ix-xabla tal-mulej. Ix-xabla tal-mulej. Kontu tafu li Alla għandu xabla? Fil-ktieb tal-Apokalissi, kapitlu 19 titkellem kif meta Ġesu ġej fi sħab, għadha x'ħajkollu. Xabla mhux ħajkollu kanun jew bażuka. Xabla b'xabla ġej. Halleluja. Imma xabla wkoll talilek. Talilu lilek. Glorja l-mulej. U din ix-xabla hija potenti. Potenti. Fil-ktieb ta' Mattew kapitlu 4 vers 4 Ġesu jgħid hemm miktub li l-bniedem mhux bil-ħobż biż-żejt u l-konserva biss jgħix. Dik ċajta. Imma b'xi siq ta' fenek jew qarnita maqlija. Le, I'm joking, Jesus, I'm joking. Le. Isma'. Hemm miktub! Tara kemm importanti li kollok il-Bibja f'idejku? Għax hawn xhud minnkom diġà bdejt hekk tgħid il-Bibja vera? Għalhekk dejjem ġib il-Bibja ħalli tara, mhux biss taqra tara. Vera bis-seta ngħidilkom aħwa ġibu għall-Bibja ħasra. Għalmenu jekk ma ġibx ktieb illum il-ġurnata ħafna jużawha fuq l-smartphone. Iftaħha l-Bibja. Iftaħha. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix. Iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Ħamorru fil-ktieb malajr ta' Lut kapitlu 4. Lut 4. Il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla hija ħajja Lut 4 vers 12-13. Il-kelma tal-Alla hija ħajja qawwija
ħajja. ħajja. Il-kelma tal-la hija ħajja. Il-kelma tal-la hija ħajja. ħajja. Mhux statika. Mhux xi ħaġa mejta. Xi ħaġa ħajja. Xi darba tmut il-kelma tal-la? Ma tmut qatt il-kelma tal-la. Il-kelma tal-la hija ħajja u qawwija u taqta' aktar minn xabla b'żewġ ixfar taqta'. Xi kultant inħobb ngħid hekk ara. Parti taqta' lilek. U l-parti l-oħra taqta' dak li d-demonju ikollu fuq ħajtek. Tqaċtu. Hija tinfed u tifred minn xulxin isimgħu għas-sesdi. Moħħkom hemm għaxan daw iż-żewġ skritturi fihom ħafna revelazzjoni. Hija tinfed sa tifred minn xulxin ir-Ruħ u l-Ispirtu. Hemm 20 lezzjoni fuq għadi, fuq il-YouTube. U xiktar, u l-ġogi mela Ruħ u l-Ispirtu ma tistax tarhom, il-ġogi tista' tarhom? Iva. Mela l-kelma tal-la li hija ħajja fejn tidħol? Ħataffettwa ir-Ruħ. L-Ispirtu? U x'ħataffettwa aktar? Il-ġogi. Il-ġogi dak li huwa tista' tmiss. Xi ħaġa in-natural. U l-mudullun, il-ġogi u l-mudullun, u tarbel il-ħsibiet u l-femit tal-qalb, xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħħbi għalih. Diċ ħaġa interessanti. Xejn mu moħħbi għalih, ma tgħidx ma jmu moħħbi għalija. Xejn mu moħħbi għalih. Vera xejn mu moħħbi għal-mulej, imma hawnhekk jitkellem xejn mu moħħbi għall-kelma. Logos. Ġesu huwa il-kelma. Xejn mu moħħbi għalih. Imma kollox hu miftuħ għal għajnejn Alla li lilu rridu nagħtu kont. Lilu rridu nagħtu kont. Mela l-kelma tal-Alla hija xabla u tidħol fl-erja tal-Ispirtu, tar-Ruħ u tal-ġisem. Taffettwa l-erja tar-Ruħ, tal-Ispirtu u tal-ġisem. Taffettwa l-erja dak li ma jadirx u dak li jidher. Taffettwa l-erja dak li ma tħoss xejn fih u jaffettwa wkoll l-erja dak li tħoss xi ħaġa fih. Għax aħna l-kelma ħass huwa xi ħaġa hija kelma għal dan il-ġisem. Għax fl-Ispirtu inti ma tħoss, bl-Ingliż jgħidlek you sense, for the body we feel. Amen? Mela l-kelma tal-hija ħajja hija bħal xabla u tidħol. U ħataffettwa l-Ispirtu r-Ruħu bil-ġisem. Ok, komplu. Mela, morru wkoll issa fil-ktieb ta' Efesin, kapitlu 10. Mill-bqija, mbagħad ħanaqbes vers 13. Mill-bqija twettqu fil-mulej u ssaħħu bil-qawwa tiegħu. Kif ħan issaħħaħ fil-mulej? Kif ħan itwettaq bil-mulej? Kif ħan issoda fil-mulej? Ma nafx jekk forsi ħafna minnkom għax rajtu għadi, mhux l-ewwel darba li smajna tal-in fuq l-armatura tal-Alla. Ara xi tajt, vers 13 issa. Għalhekk ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla. Ħalli tkunu tistgħu tifqu fi żmien il-ħażen u wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha żommu wefqin. Żommu sħiħ mela u ħażmu ġembejkom bil-verità. Il-verità x'inhi? Il-kelma. Ilbsu l-kurrazza tal-ġustizzja. Tfisser, ilbes min int tkun importanti li tkun taf min int fi Kristu. Xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Vanġelu tas-Slim, dak huwa l-Vanġelu tas-Saltna li Kristu ġabinna s-slim u l-paċi mal l-Missir. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi. It-tarka tal-fidi x'inhi? It-tarka li inti bnejt dak li jgħidulu what you believe bil-Malti, bil-Ingliż, dak li temmen
dak li akkumulajt ta' twemmin hija t-tarka tiegħek. Qed tifhem xi ħaġa qed tifhmu? Mela, the shield of faith, it-tarka tal-fidi, it is what you have accumulated that is your faith shield, your belief system. Is-sistema ta' twemmin tiegħek dak isir għalik it-tarka tiegħek. Xiktar, ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija mela b'dak li temmen inti bis-sistema ta' twemmin fuq xi bbażat fuq il-kelma tistgħu titfu l-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqbdu x-xabla tal-Ispirtu li hija l-kelma tal-Alla. Jekk intom tindinaw, mbagħad hemm biċċ oħra għax ħafna drabi ninsewa di, u tolbu dejjem fl-Ispirtu. B'kull xorta ta' talb, f'kull ħtieġa u wissru fih bla ma tifqu u tolbu għal ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Jekk intom tinnotaw eżis aħwa, għandkom iċ-ċentorin. Dak li jedulu l-belt tal-verità u hija l-kelma tal-Alla. Il-kurrazza tal-ġustizzja, jew nkella the breastplate of righteousness, min inti u l-pożizzjoni tiegħek fi Kristu. Il-Vanġelu tal-paċi, il-Vanġelu tas-saltna li Alla ġabinna l-paċi bejna u bejnu permezz ta' Ġesu. It-tarka tal-fidi li hija l-akkumulazzjoni tal-kelma tal-Alla li inti rabbejt, li inti kumulajt u bnejt sistema ta' twemmin, ħad ipproteġik. L-elmu tas-salvazzjoni u x-xabla tal-Ispirtu. Jekk intom tindunaw mill-inqas, jiena nemmen li daw kollha huma bbażati fuq il-kelma, però mill-inqas bl-aktar mod ċar tlieta minnhom huma l-kelma. Il-verità l-kelma, iċ-ċontorini hija l-kelma, ix-xabla hija l-kelma u x-xabla fejn? Kif ħanara kif tiżawwa x-xabla? U hija da x-xabla? ħafna minnkom ix-xabla tagħkom is rusted. Eżatt, din hija x-xabla minn hawn ix-xabla tidħoroġ. Infatti x-xabla ta' Ġesu Kristu fejn ħad tkun? Min ħalqu ħad toħroġ ix-xabla u b'din ix-xabla x'ħajjagħmel? Ħajjeleb u ħajjeqret l-Antikristu s-sistema tiegħu. Fil-ktib ta' Mark, fil-ktib ta' Mattew, 7 tiftakru, għedtilkom vers 13, li Ġesu iċċanfar il-Farizej reliġjużi għaliex iġibu l-kelma tiegħu fix-xejn permezz ta' tradizzjoni. Issa ħafna minna aħna ħriġna minn sistema ta' tradizzjonijiet pagani. Però ħafna minna xorta dħalna fit-tradizzjonijiet oħrajn. Jekk x'taħseb int, mhux mill-kelma dak it-tradizzjoni tiegħek. Jekk int tfittex l-emozzjoni u l-ħass, dik hija tradizzjoni oħra. L-erba li għaddew jiena għedtilkom kemm verament jiena u inti nimxu fuq il-kelma. Ħafna min-nies, inkluż meta jiġu għat-talb, għedtilkom li ħafna kif titlob fuqhom jgħidulek ma ħassejt xejn. Mela il-fidi tagħhom fuq xi kien. Jekk hux ħajħossu xi ħaġa, mhux xtejt il-kelma u ġabu dik il-kelma fix-xejn. U għandek tradizzjoni oħra made in Malta. Waqt li inti tattakka tradizzjonijiet made in Rome, it-tnejn jiġibu l-kelma tal-Alla fix-xejn. Kemm jiena u inti vera nġibu nimxu fuq il-kelma. Smith Wigglesworth kien jgħid dal-frażi, ma semmejtilkomx xorbaljew, ma ngħidallum. Kien jgħid hekk kara. If the Bible says it, I believe it, that settles it. Jekk il-Bibja tajda, u aħna dejjem issa nitkellmu
fid-dawl ta' Kristu, fi Kristu, jekk il-Bibja tgħidha, mela ekku ma u tissettilha ġifieri m'għandi bżonn ma ħassejt xejn, m'għandix bżonn infittex mhux skużani, xi feeling għax il-kelma weħida diġà hija midluka bil-qawwa tal-Alla. Il-kelma hi nifisha Alla. Hekk il-Bibja tgħid. Issa ħantikom x'taħsbu. Morru fil-ktib tar-Romani kapitlu 8. Skrittura li min jaf kemm rajniha biżnija. Romani 10 vers 8, sorry. Romani 10 vers 8. Imma xi tgħid l-Iskrittura? Xi tgħid l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda fommok, qiegħda ħdejk. Fommok. Fejn qiegħda l-kelma? Fommok. U f'qalbek. Mela moħħkom hemm, this is a powerful revelation. Jekk tittara l-kelma tal-Alla taħdem f'ħajtek, ma tistax tgħid imma jien għandi l-Bibja f'qalbi. Le, l-Bibja tkun ukoll fuq fommok. Ma tistax temmen ħaġa u tiddikjara kontra. Le nemmen li fejjaqni imma t-tabib qalli. Għadek kif ġibt il-kelma tal-Alla fix-xejn. Mela mura għamel dak li qallek it-tabib. Ma passer għax jekk ma nuħux dawl, ma nuħux din. Mela mura huda. Għax jekk ma nagħmel xek, mela mura mela. Għax għadek ma għamilt xejn. Ħanilkom aħwa, moħħkom hawn Kristjani. Meta bniedem jagħmel xi ħaġa għax qedtlu int, xorta mhux ħajara r-reżultati li tgħid il-kelma. Għax inti ma tistax tara nies ifiqu bir-revelazzjoni tiegħek, jistgħu jridu jfiqu bir-revelazzjoni tagħhom. Issa minnu taf tgħid ħan ikkwalifika dik. Hemm fejn joperaw id-doni tal-Ispiritu Santu. Fejn id-dilka tal-Ispiritu Santu tmiss il-persuna. Imma dik taqbes il-fidi mbagħad tal-persuna. Meta ma titkellmu issa infiqu permezz tal-fidi biss, jekk il-fidi tiegħek mhix ibbażata fuq il-Bibja, m'għandek fidi xejn. Zero laqas għadek bdejt. Mela murħu l-bendiċina hija. Għalli xejn tibqa' ħaj. Sakemm taqbad il-fidi fil-kelma. Qed taqbadha? Qed taqbad? Ngħidlek dadek, inti taqbad xi ħaġa? Jekk kun raġel tista' taqbad lu saħħa. Jekk il-mara tista' taqbdilha saħħa. Jekk mhux ir-raġel il-mara, ara ma taqbadx xi ħaġa. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Grazie mulej. Mela, Romani 10 vers. Mela l-kelma qiegħda ħdejk, qiegħda fommok u f'qalbek. Aħna nafuha l-Iskrittura Mattew 12 mill-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fom. Mela jekk inti tikkwota għaliex qallek it-tabib u nutli ngħidlek xejn il-Bibja x'issa dak li temmen int. Mela tbaqalek tiġi bżonn mgħallem. Ara ħansarħilkom raskom. Mhux dnub li tieħu l-mediċina, all right? Jiena qatt ma pritkajt li tieħu l-mediċina hija dnub. Ma jekk jiena u inti issa rridu nimxu fis-sopranatural, dak li Alla jridek timxi, titmur oltre u trid timmedita u temmen fil-kelma tal-Alla mill-inqas daqs kemm temmen fil-mediċina li qallek it-tabib. Ħantikom eżempju, mill-inqas qed ngħidilkom jien. Di mhux għall-mediċina biss, di tmur għal ħafna affarijiet. Jekk jiena kelli nsaqsi il-Kristjani f'kampijiet evanġeliċi, Battisti, Pentekostali,
karizmatiċi u ngħidulhom inti temmen il-Bibja, jgħidu li iva. Meta jiddiġi għaddex ma' l-offerta temmen jgħidu le. Ma diġà bdejna naqtaw. Inti temmen fil-mirakli le, dak għadda. Ma se nibda, inti x'temmen mela fil-Bibja? Inti temmen fil-ġenna u l-infern, la jiena nemmen li kulħadd ħamur il-ġenna. Mela inti ħaġġalli nitkellem bil-lingwi. Għanti fem? Mela meta jiena ngħidu nemmen il-kelma u speċjalment fid-dawl ta' Kristu, vera nara fid-dawl ta' Kristu, mela hija unut li nargumenta jiena u inti. Jew ħanemminha jew ma ġemminix. Għanti fem? As simple as that. Għanilok il-fidi mhux għazek diffiċli da biex topera fiha. Jiena inkluż meta jiena ħadd mediċina, għansi ħanitkellem għalissa ħa. Jiena pereżempju nieħu l-vitamini kuljum, għam minnkom tuħu l-vitamini kuljum. Jiena nemmen meta noħodhom li dawk il-vitamini qed jaħdmu. Għax jekk nieħu l-vitamini u nemmen ma qed jaħdmu jinbalaqlu. F'qed noħodhom jagħmlu. Qed tifhem? Issa, mela jekk inti ħanitkellmu fuq mediċina, m'għandi xejn kontra l-mediċina. Ma min jieħu l-mediċina ġeneralment irrelevanti tfejqu jew ma tfejqux, jemmen li ħadfejqu, għalhekk ma jħodix. Immaġina li kieku jiena u inti naqbdu l-Bibja u nemmnu hekk, mill-inqas. Naqbad il-Bibja, ma l-Bibja dik hekk qed tgħid. Il-fidi biblika morru moħħkom hemm. Ma tistax topera barra mill-Bibja. Għax il-fidi biblika dejjem tibbaża fuq x'Alla qal. Ħanerġa' ngħidha di. Anzi kulħadd jgħidha warajja. Il-fidi biblika tibbaża dejjem fuq x'Alla qal. Darba kont saqsejt xi Kristjani kont l-Amerika, għattilhom, do you have faith? Jien għalu li yes, tell them, have faith in what? Għalek dak li jettara inti, bħalissa ser. Li kieku jiena kelli niskwizjak li l-ek, għax nħobba nejda dik l-espressjoni, x'joħroġ minni? X'temmen fuq il-fejqan? Ok, fimtek. X'temmen fuq il-barkit? X'temmen fuq il-salvazzjoni? Għalhekk inħobb ngħid jien imtela bil-kelma tal-Alla. Ħalli meta tiġi mafus u marsus Alla jitkellem minnek. Halleluja. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, ħana nkompli naqralkom isma' di. Il-kelma qiegħda f'ħdejk, fommok kulħadd jaqbad. Ngħidlu fommok. Mhux għand ommok ta' qed ngħidlek fommok. U f'qalbek. Jiena għand ommi qiegħda wkoll. Grazzi mulej. Iġifieri il-kelma tal-fidi. Jekk xi ħadd jikkritikalek il-kelma tal-fidi, għidlu allura inti x'inti kelma tad-dubju. Ja ħasra. Veri ħasra da. Mbagħad taf x'għamilhom dawk in-nies. Mela, il-kelma tal-fidi li aħna nxandru. River of Love inxandru dak li xandar Pawlu. Jekk kien tajjeb għal Pawlu, għandu jkun tajjeb għalik. U jekk ma taqbilx ma' Pawlu, int la tafta fil-Pawlu, laqasa fil-sidu. Għax Kristu kien jitkellem il-kelma tal-fidi. Kelma tal-fidi mhux xi movimenta. Il-kelma tal-fidi tfisser jiena naqbad il-kelma u nħalli il-kelma biss titkellem minn fommi għax qiegħda f'qalbi u qiegħda fommi. Amen. Halleluja. Għax jekk inti tistqar b'fommok Ġesu u l-mulej. Biżejjedek? Anka l-pappagal jista' jgħidha dik. Ġesu u l-mulej, Ġesu u l-mulej. Sawa? U temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet,
inti tħoss xi ħaġa. Ux veru, Pietru? Ux tħoss xi ħaġa? Tħossu l-ħass? Tħossu t-textix? Minti tħoss xej? Piet, minti għaw xi ħaġa tħoss xi ħaġa? Jiena tinħoss il-fan bħalissa. Isimgħuha, mela jien salvat jekk skont din il-kelba nemmen li Ġesu Kristu l-mulej. U nemmen li Alla qajmu mill-imwiet. Jekk din nemmina, inħossa u ma nħossix, jien salvat. Hekk tgħid il-kelma? Hekk tgħid il-kelma? Issa importanti għodu attenti għax ċertu Kristjani biex jalqu d-dil, ejdi talba malajr. Tisforċas il-nies biex jgħidu pappagallizmu warajk. Importanti li vera jemnuha. U xi kultant jinħobb ngħidlek bħala eżempju li kieku kelli npoġġilek reverver ma' rasek issa stess. Tiġħad il-Ġesu Kristu l-mulej? Dawsek mhux problema. Mela pappagallizmu biss ġej. Imma jekk jien npoġġilek reverver ma' rasek u inti tgħid li Ġesu Kristu mhux il-vulej lejva niġħad il-Ġesu Kristu. Mela hija ma toċċa għalik di. Imma jekk jiena xi ħadd ngħidlek imma xi ħadd jippuntalek reverver il-mulej. U jgħidlek itħaġ il-Ġesu li issa, iċħdu l-Ġesu issa. Nidlu le mhux ħaniġħdu, nemmen Ġesu Kristu l-mulej. Ora issa les biex issalva. Għax jrid tkun hemm il-kelma fidi fisser konvinzjoni. Mhux ġasta xi textixa l law. Sewwa? Fidi konvinzjoni. Moħħkom hawn għax din hija powerful. Meta inti vera temmen il-kelma u ssir konvinzjoni, ħajtek issir il-kelma tal-Alla. Ħajtek issir il-manifestazzjoni, il-kelma issir ġisem. Il-kelma issir ħajja. Jien illum ħajti fej dak kollu li huwa sew, kważi wasal, f'siti ieħor baqali, tikka. Nkun perfett. Imma niċċajta ovvjament. Min lat punta ta' Kristu diġà perfett, intom kollha perfetti fi Kristu. Imma qed niġu trasformati kuljum. Anyway, imma illum dak kollu li jiena fi Kristu huwa r-riżultat dirett ta' kif affettwatni l-kelma f'ħajti. Il-kelma li bidlet li ħajti, mhux it-textix jew xi ħadd talab fuqi, għax xi ħadd misnies sejna nemmen fit-textix u nemmen fit-tal fuq in-nies. Ma mhux dak bidlek. Il-kelma bidlet li. Amen. Qed ngħidu dan għax hawn forsi minnkom ma semgħux l-erba' li għadda. Għax mhux l-ewwel darba jiġini xi ħadd u jiena nindikjara l-kelma tal-fidi fuqhom. U ngħidlu kun infejjaq u minflok immislu fejn għandu wuġieħ. So number one mhux dejjem tista' tmiss kull ħaġa li għandu wuġieħ fuqha. So u apparti minn hekk, xi kultant anke jiena biex nitrenja lili nnifsi ma nmiss ħalli jien nitrenja l-ispirtu tiegħi jibbaża biex biss fuq il-kelba. Allura naqbod ngħid, pereżempju, nikmanda l-uġieħ ta' ras issa titlaq f'isem Ġesu Kristu. Issa stess, il-kelma. Ma jelek iċċek jas, issa taf li tmur, taf illa taf li vera marret. X'kien għandi? Il-kelma saret ġisem. Il-kelma ġiet manifestat u seħħet. Dak għax ta' Gordon, le tista' tkun ħmar. Għax il-kelma tal-Alla tibqa' l-kelma tal-Alla min jgħidha. Jgħidha min jgħidha. Infatti, din hija frażi potenti. Jekk jiena naqbad ir-revelazzjoni li l-kelma tal-Alla fomm Alla u l-kelma tal-Alla fommi għandhom l-istess qawwa, laqqas tiqaf titkellem il-kelma tal-Alla. U ma tgħidx kelma żejda oħra f'ħajtek. Ġesu ma rax il-mirakli u l-fejqan u l-manifestazzjonijiet f'ħajtu għax mexa bil-ħasta. Ġesu jgħidlek jien ma ngħid xejn ħlief. Ħlief? Kemm hawn minnkom qedtu paroli fil-vojt illum stess? Mal-mara, mal-raġel, ma ta' faċċata, ma ta' ħdejna, ma ta' wara l-bjut.
ma tal-grocer, ma tal-television, ma dak l-antipatku lider fuq ta' ħabbejtek. Sewa. Imma għalhekk qed nerġa' nirrepeti naqli li nifsi. Għax din hija kelma li l-mulej jrida l-poplu isimgħuni aħwa. Għaw Kristjani li ċertu affarijiet li jiena u inti nieħdu for granted kuljum qatt ma rawhom taf u qatt ma ħajarawhom. Għax qed jgħoddu l-minuti ta' kemm baqalhom ħajja. Għax qegħdin taħt persekuzzjoni. U għal xiex ġew persekwitati? Maħabba l-kelma. Maħabba l-kelma. Ġesu jgħid f'Mark 4 ix-xitan kif il-bidwi jmur jiżra dik il-kelma, ix-xitan jiġi immedjatament biex jisraq dik il-kelma. Illallu ballu kemm importanti dik il-kelma. Kollox tiddependi fuq jien u int riżultat ta' dik il-kelma. Kull ma jien Gordon John Manxejjien mill-ewwel ta' Ġunju tal-1995 meta verament tulit miġdid u naf li il-kelma daħlet f'qalbi, minn dak naraw it-trasformazzjoni li jenna nara f'ħajti kuljum hija riżultat ta' għax il-kelma nifditni. Taf kemm hawn nies Kristjani madwar id-dinja li bdew il-mixja mal-mulej miegħi u wħud anke bdew qabli. Saftit ilu, kon dajt il-mara u xut minnkom, qabli ta' fuq. Brother, kien jħobb il-mulej, ma xsibx li jobodu l-ġurnata, kien ministeru, kien pastor, tala kollox, illum xej la ministeru, la kristjan, la jmur kniċa, kien. Xġara. Xitan saraqlu l-kelma. Sweet, hello, friendly. Job sekolari wara l-kont pastor. U kont toħroġ ix-xjaten. Intu rajt jew. Jalla tisma'. Ħażin li kollok ġob sekolari le. Le, żgur li mhux ħażin. Ma mhux jekk Alla sejħlek biex ixxandar il-Vanġelu tkun pastor? Tmur lura għajat, mhux il-qoddim. X'ġara għalek? Fejn tlift il-boxla? Fejn bidlet il-kelma? Imkien? Fejn biddeltin? X'imkien? Waqaft tħalli l-kelma tigwidak u bdejt ħara tara l-feelings, bdejt tara l-mewġ, bdejt tara ċirkostanzi u x-xitan belek. Imma nħobbu l-mulejta. Għalek ħafna jifqu tajwet u l-pjan tal-la. Ismawni, River of Love mhuwiex kbir ta'. River of Love barra ħafna ikbar minn River of Love ġew. Nies li ġew samaw il-kelma u llum laqgħet il-labda knisja. Kien hemm ħawlin u jgħidu jħobbu l-mulej xud minnhom jgħidu li ma jitilfu s-service u mhumiex qed iwettqu l-pjan talla f'ħajjithom għax x'imkien għadu ħatafhom. U waqfu jwettqu l-kelma f'ħajjithom. U intom li qed tisimgħu u dawk qed tisimgħu hemm, int ukoll kandidat u għaj xidan qed immirak. X'ħada malek minn issa tiddeċiedi. Jien ħawwetta il-kelma tal-Alla f'ħajti. Amen. Jekk jiġux 500 jew 5,000, il-kelma tal-Alla ma titbiddilx. Halleluja. Amen. Grazzi mulej. Ix-xabla tal-Alla hija l-kelma tal-Alla. Infatti, il-xabla fil-armatura tal-Alla hija l-unika parti mill-armatura li hija offensiva. Il-pija l-armatura kollha hija kollha difensiva. Aħwa, jekk int il-mulej ma mamlenix il-Knisja li aħna noqogħdu naqilhom mill-infern. Il-Bibja tgħidlek inti mibgħut biex inti tħarbat is-sisien tal-infern. Halleluja. Biex xabla li toħroġ minn fommok. Darba hawnhekk kien hawn sister Arkli pastor. Taf li minn fommok rajt xiebla. Fl-ispirtu. Mhix qed niċċassa.
Għax jiena ma nemmen li l-ebda xejn f'din il-Bibja huwa kombinazzjoni. Alleluja. Grazzi mulej. Alleluja. Il-fidi dejjem taħdem mal-kelma talla. Fejn m'hemmx il-kelma talla m'hemmx fidi povera. Ma teżistix. Kollox jiġi mill-kelma talla. Xejn ma jiġri mingħajr il-kelma talla. Amen. Ġwanni kapitlu 1 xi tgħid? Fil-bidu kienet il-kelma. Il-kelma kienet ma' Alla. U l-kelma kienet Alla. U x'ġar aktar? X'ġar aktar? Il-kelma x'għamlet? U kien fil-bidu ma' Alla. U kollox, kull ma sar bih. U xejn ma sar mingħajr il-kelma. Xejn ma sar mingħajr il-kelma. Xejn. Kull organu li hemm f'ġismek u f'ġismi sar bil-kelma tal-Alla. Kull miraklu li jsir. Meta darba jiena nirringrazzja lill-Alla għandi xhieda tal-lista twila ta' mirakli li rajt iseħħu f'ħajti. Jaraw torox jisimgħu nies minn fuq il-wheelchairs rajthom iqumu, nies inħelsu minn kwalinkwa tip ta' demonju u xitan għax kollha taħt Kristu taħt saqajja. Niftakar meta bdejt meta l-mulej beda jgħallimni fuq dawn l-affarijiet kont għadni Minnesota, kont nisfhem mal-kumpanija Minnesota Ballet. Kont ġifidet nitkellmu xi sentej qabel ma mort il-Bible College terġa'. U l-mulej qalli niftakar kont weġġajt il-kubtejja u kont fuq is-sodda hekk bil-qiegħda qed naqra l-kelma u l-Ispirtu Alla kellimni dak il-ħin. Qalli dak li inti qed temmen, ipprattikah int. Dak li inti tgħid il-ħadd ieħor bih, ipprattikah int. Kelli saqajja tuġani, kelli rkubtejja tuġani għax weġġajt. Fis-sfin li kienet xi ħaġa mhux daqshekk mhux komuni. U niftakar kmandajt il-saqajja l-kubtejja u tkellimt ma' kubtejja. Iddikjarajt il-kelma tal-Alla fuq kubtejja. Aħwa. Kif għamilta dik? Nirringrazzja Alla. Il-kelma tal-Alla ħadmet bħalma tagħmel dejjem. Fiqtu l-għada mort nisfen. Tinnejlikom ħafna minnkom li ħadet għal-mullejla, għal-mullejla sess. Għada fil-ħodu, għada fil-ħaxija, jew il-ġimaddila, kif taqbda kuġiħ tal-ras, jew taqbda xinaqa marda l-ewel ħagġa l-maħta mal-murit ċampel il-tabib. Ma għandi xej kontra it-tobba. Għaw, tobba u nurses u nis fil-medicina jiġu River of Love. Imma kif ħat ikber u biex tara l-kelma tal-Alla taħdem f'ħajtek, jekk l-ewwel ħaġa ma tfittexija in-natural biex isewwilek is-sopranatural. Jekk inti għandek headache, l-ewwel ma tipprova tagħmel. Ipprova l-ewwel qabbad il-kelma tal-Alla, ikkmanda dak il-ġuħ ta' ras biex jitlaq ħadeb tħaddem u tħadden il-fidi fuq il-kelma. Amen. Issa, jekk tieħu xi panadol wara ma jfissirx li qed tidneb, imma ipprova għamel ħaddem il-fidi qabad il-kelma make the word work for you. Qabad dik il-kelma ħadaħdem għalik. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Xejn ma jsir mingħajr il-kelma aħwa. Il-qawwa tiġi rilisjata mill-kelma. Is-salda tiġi mxandra mill-kelma. Il-pjan tal-Alla għalik qiegħed fil-kelma. Grazzi mulej. Il-mirakli jsiru permezz tal-kelma. Mhux tab xejn ix-xitan jixraqlek il-kelma. Il-kreazzjoni kollha ssir mill-kelma aħwa. Issa isma'wa. Il-kreazzjoni antika ġiet mill-kelma. Inti l-kreazzjoni ġdida li ħriġt mill-kelma, taf? Alla tkellem u saret il-kreazzjoni. Fit-tieni Korintin kapitlu 5 vers 17 u f'Ġwanni 1 vers 12 il-kelma saret bniedem u għamret fostna. U kull min jemmen fih x'isir? Jitwilet minn ġdid. U kif jitwilet? Permezz tal-kelma. Ġaħbu kapitlu 1 tgħidlek aħna jitwildu mill-Ispirtu u mill-kelma. Ġwanni kapitlu 3 tgħidlek inti tkun ma tistax jitwilet minn ġdid, ma titwilet minn ġdid mill-Ispirtu u tgħidlek il-memmek il-kelma. Jiena u int neżistu bil-kelma. Neħki l-kelma minni u ma jibqa' xejn, zero. Trap, tista' tkaħħal bih.
Jina u inti r-riżultat tal-kelma tal-Alla. Xejn ma sar minajru. Għaw xaħat sar minajru? Halleluja. Gloria l-mulej. Morru ktib tal-Lut. Kapitlu 11. Għalek jisimaw, dan huwa wieħed mill-iktar messaġġ importanti għal ħajtek. Għax aħwa, ix-xitan ħajtestjalek jara temminx dak li vera intejt li demmen. Ħajtestjajulek da. U ma jfissirx li għax nemmen il-kelma, kull ma nemmen ħajsir l-għada ta'. Infatti ħanallimkom prinċipju tas-saltna. Bil-grazzja tal-la ħanallimkom, mux meta jindilkom nallimkom ma jfissirx li jena neċessarjament xi iktar bravo minnkom. Ismaw, ma komme. Li kieku, ma komaw, kull ma titlob iseħlek instantanjament kieku l-fidi m'għandek bżonna. Il-fidi għandek bżonna biex inti tkompli tibbaża, tkompli torbot fuq dak li Alla wieħed il-kelma. Xejt il-tabib ma jimpurtax għax l-Alla għala ħasseħ. Xejt il-gvern ma jimpurtax għax l-Alla għala ħasseħ. Xejt il-demonju ma jimpurtax. Għavolja n-naġġima, n-nixħar, n-nisena pastor nistenna. Kompli emmen il-kelma għax il-kelma ħasseħ. Amen. Għaw nies raw il-miraklu tagħhom wara ħafna żmien. Meta jiena l-mulej għalli ħanibatek il-Bible College, u l-mulej għalli bliktar maċċaru tont, li jiena li tiġa provdejtlek, mux ħani provdilek, tiġa kemm darbettilkom di, għalli tiġa provdejtlek. Jekk intom tindunaw ħafna mid-drabi il-mulej tiġa jitkellem fil-passat da sigu iż-żora di dan. Għalhekk il-Bibja tgħidlek f'Romani kapitlu 4 vers 17 il-fidi seħdak li mhux. Bħali diġa, ekku! Il-fidi ma tgħidx jiena ħanfiqta. Il-fidi tgħid inti ġa ħanfejja. Issa tista' tgħidha l-pappagall u ma jiġri xejn. Meta tgħidha b'revelazzjoni mill-ispirtu tiegħek. Għax naf li ċertu Kristjani il-metodi, il-point 1, point 2, point 3 tal-muhom. Imma titaqbada b'revelazzjoni kollha kemm aħna. Biex meta jiena ngħid li juħa fuqu il-mart kollu tiegħi, u permezz tal-ġrieħi tiegħu, jien ġejt infejja, din ma tistax issir bis-sentenza sabiħa ħalli nagħmilha xi powser id-dar, din tissir revelazzjoni f'ħajti. Amen. Ħalli ssir kreazzjoni minn revelazzjoni għal kreazzjoni. Halleluja. Amen. Lut kapitlu 11 isimgħuha. Kulħadd jgħid mingħajr il-fidi ma tistax toġob il-Alla. Mela mingħajr il-kelma tal-Alla ma tistax toġob il-Alla. Għax il-fidi biss topra fejn hemm il-kelma tal-Alla. Amen. Alleluja. Lut kapitlu 11 vers 1. Il-fidi hija l-pedament tal-ħwejjeġ li aħna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nisa li moddi joġbu lill-Alla sewa għax kellhom il-fidi. Issimgħu vers 3. Permezz tal-fidi li aħna nemnu kif Alla ħoloq id-dinja biex moħħkom hawn. Ifhimuni sew fil-kuntest li ħanejt. Fil-kuntest li ħanejt ifhmuni sew. Id-dinja tiegħek kien qed tikkrea. L-annanna mhux qed tikkrajilek. L-azziju mhux qed tikkrajaħulek. L-alma ma laqgħet id-dadi, inti qed tikkrea d-dinja tiegħek. X'dinja qed tikkrea? Għax dejjem inħossni ħażin u nħossni dawn. Għax jiena xejn ma jiġini tajjeb. Għax dejjem depressed. Jiena xejn ma nistax insib xogħol. Jiena żgur ħanibqa' fuq l-iskaffa. Issa nagħmluk figurina jew figurin fil-ħanut. Li ma dinja qed tikkrea f'ħajtek? Hawn min jgħid dan huwa positive thinking. Number 1 is definitely not negative thinking. Sewwa, imma le huwa ħafna oltre minn positive thinking. It is
speaking God's word. What God say, I say. What God sees, I see. Dak li Alla qal, ngħid jien. Dak li Alla jara, nara jien. Halleluja. Ħankomplu. Mela Alla ħaloq id-dinja bil-kelma tiegħu. Hekk li minn dak li ma naraw sar dak li jidher. Mela inti tista' timmaġina li Alla l-ewwel qal pereżempju siġra. Dak il-ħin instantanju x'rad Alla. Skont il-liġi tan-natura ma ras siġra da. Rażerrija. Ġesu, kulħadd jgħidu warajja, Ġesu kien jitkellem biss xejn Alla. F'Mark kapitlu 4 darba Ġesu kien hemm siġra. Tiftakru? U seħita. U Alla minnek ħadd iktar ma jikoltin. Dak il-ħin xra. Siġra. Kulħadd madwaru xraw. Siġra. L-għada xraw. Nixfa u siġra misħuta. Mela anka Kristu li Alla fil-ġisem dak li qal skont il-kelma tal-Alla laqqas seħħ instantanju mill-inqas 24 ġurnata biex jara seħħ. 24 sija. Mela hemm il-kelma tal-Alla Ġesu ma qatx jagħmel hekk ara. Ħammu niċċekkja ħa nara kux qed taħdem dita, tgħid taħdem. Ara ħa nerġa' ngħidha. Mela kun misħuta. U mara kux qed tiċċaqlaq. Imma il-biċċa xogħol hija ħanilkom x'inhi t-tentazzjoni tiegħi u tiegħek. Li jiena ngħid xi ħaġa għasmajt il-ħadd ieħor jgħidha, mhux għasmajt l-Alla jgħidha. Allura minn flok ngħidu revelazzjoni, ngħidu pappagalizmu. Mbagħad ngħidu ma din mhux verda ma taħdimx. Mela inti tgiddeb il-kelma Alla. Għalhekk l-ewwel il-kelma fejn hi? Qalbek. Jekk tkun fommok biss, tkun pappagalizmu. Mela tibda f'qalbek. Xi tfisser trid timmedita fuqha. Trid tħallija tiġġermina fik. Trid tħallija taħtfek. U mbagħad tistqar. Għalhekk aħna naraw ħafna Kristjani jagħmlu t-talba li ngħidula t-talba ta' salvazzjoni. Imorru lura lej id-droga, lej il-prostituzzjoni u lej il-ħmiġ kollha tad-dinja u no problema ma' tal-salvazzjoni qiegħda. Għaliex? Għax ma kien hemm l-ebda rivelazzjoni, kien hemm biss pappagalizmu. Issa mhux qed ngħidlek li inti ma tagħmilx żbali, imma l-bniedem li huwa verament salvat u l-kelma tal-Alla ħadmet f'qalbu ħatibda taraħ jiġi għall-kelma. Ħataraħ jikber, ħataraħ jixxenna għall-affarijiet tal-Alla. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Għalhekk permezz tal-fidi aħna nemmnu li Alla ħaloq id-dinja permezz tal-kelma tiegħu, amen. Inti magħmul bil-kelma. Inti tiġi insosten bil-kelma. Ix-xitan jattakka l-kelma tal-Alla, għalhekk ġi kontra Adamu u Eva x'qallhom. Isma'wa. Ara kemm huma kak id-demonju. U għadu jaħdem l-istess allum. Tiġix tgħid li inti ħadd Le, infatti għandek raġun demonju. Minix ħanfiq. Għax Ġesu diġa għalli nfejja. U tiġix tgħid li inti ħassalva? Le, minix ħassalva. Jien diġà salvat skont il-kelma tal-mule. Għalhekk u x-xitan x'qal l-Adam u Eva? Alla vera għalek. U intom taħsbu li ħatmu daqshekk għax tikoll naqra l-frotta. X'għamlu? Ġabu il-kelma tal-Alla fix-xejn. Biex bit-tradizzjonijiet ta' Roma, le
bit-tradizzjoni ta' kif inti tħares lejn ċirkostanzi. Dawk it-tradizzjonijiet li joqtlulek il-kelma tal-Alla lilek. Smith Wigglesworth jien kienu jedulu the man of one book. Kull ma kien jaqra f'ħajtu biss il-Bibja. Qatt ma qara kien l-ebda ktieb u ma qatt ma kien jaf jaqra sakemm beda jaqra u qara biss il-Bibja, kien jikolla l-Bibja. Dan ir-raġel skont il-kodba l-istorja jgħidu li qajjem madwar 35 min nies mill-mewt. Il-mirakli li kienu jisemmuh kien tant radikali dar-raġel, dak kien radikali. Per eżempju, jekk inti semmi ċertu ministri l-lum il-ġurnata madwar id-dinja għandhom ministeri operaw vera sabiħtu pieċir ma. Imma, per eżempju, l-lum il-ġurnata aħna għandna praise and worship teams u l-ispirtu tal-la jopera u nies u jinħelsu u nies kollhom kelma profetika. ħafna minn daw in-nies, ħafna ma kellhomx da kollu qabel, kull ma kellhom il-Bibja. Suppost hija biżejjed. Il-Bibja hija il-kelma tal-la hija Alla. Imma aħna ħafna drabi llum irridu naqas slow music. Jon kella bradera mill-li halleluja. Halleluja. Allora x'namlu? Moħkom hemm intom kollha pentekostali karizmatiċi inklusijin. U attent ma nħimbewx wara l-halleluja biex ngħidu li aħna ma nemmnux il-kelma. Jiena nemmen fil-qawwa u l-preżenza u l-operazzjoni tal-Ispirtu Santu. Imma l-Ispirtu Santu jopera ma' kelma. Alleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Jiena u inti rridu niġu nsiru pregnant bil-kelma bħalma deġettilkom. U għalhekk meta tsir pregnant bil-kelma tal-Alla inti twettaq il-pjan tal-Alla f'ħajtek. Issa ħanedilkom praise and worship team ejjew. Alleluja. Bil-kelma tal-Alla fik inti ssir bħal ġuf li les li jagħti l-ħajja. Imma bil-kelma tal-Alla li inti ġib fix-xejn permezz tat-tradizzjoni tiegħek, inti ssir bħal qabar mimli mewt. Adam xejn ħajja. Kun bħal Ġesu. Kemm di rivelazzjoni vera li tiċċallenġjani. Aħna nafu xtej Ġvanni 14 vers 13. Dawn l-opri ta' sew ngħidilkom il-dawn l-opri li għamilt jien tagħmluhom intom ukoll u iktar minna. Kemm minnkom tagħmlu għadek l-Iskrittura? Però l-biċċa xogħol il-Kristjani mhux ħajamlu iktar minn Ġesu żgur. Anzi ħafna mill-Kristjani qas biss qed jagħmlu daqs Ġesu, qas barka ma jagħmlu iktar minnu. Għaliex? Għax mhux qed jitkellmu bħal Ġesu. Ftakkar. Kemm min ngħid għax tlift il-ħin? Kemm min ngħid? Iżemmu għaw xi ħadd żamm il-ħin? Kemm inni? 10 minuti, mela, ok. Ħantikom eżempju. Ħanorikom xi ħaġa. Morru viktib ta' Ġeremija, morru hemm. Ġeremija wieħed, isimgħu għadi. Taf li Ġeremija wieħed, halleluja, grazzi Spiritu Santu, li tallimna kif noperaw u nħadmu il-kelma tal-Alla f'ħajjitna. Wieħed, vers isma'w vers 9. Il-mulej ħareġ idu u mess li fommi u qal il-mulej ara qedtlek klimi fuq fommok. Qedtlek klimi fuq fommok. Ara jien illum qedtek fuq il-ġnus u s-saltniet biex taqla u tġarraf biex teqret u tħodd biex tibni u tħawwel. U ġietni l-kelma tolej qalli, x'qed tara Ġeremija? Jiena weġibt qiegħed nara fera tal-ewża. U l-mulej weġibni sewwa rajt għax jien nħabbrek biex kelmt isseħħ. Issa bil-Malti ma tantx nħabbrek biex kelmi. Bil-Ingliż sejlek I'm watching over my word to fulfill it or to perform it. Alla qed iħares biex iwettaq il-kelma tiegħu. Iżajja 55 vers 8 sa 11 tgħid il-kelma li toħroġ minn fommi jiena nibata
u ma terġax lura mingħajr ma twettaq l-iskop li nkun batta biex tagħmel. Sena ftit, il-kelma fejni? Il-kelma li Alla ħajwettaq f'qalbek fejna? F'qalbek u f'omma. Jekk hija kelma ta' fejqan, l-ewwel tkun f'qalbek. Mhux mela ħanfiq tax il-pastor hekk qal. Jalla, imma unlikely. Jon kella ħajkolli dak il-ġob ta' xi ħadd tal-apalija. Jista' jkun imma mhux bil-fors. Inti x'qed tagħmel bil-kelma tal-Alla? Qed tħalli l-kelma tal-Alla tiġi rilisjata minn fommok, ħalli inti moħħkom hawn, toħdunix ħażin hawn. Tobbliga l-Alla. Ġorru cosa tobbliga l-Alla. Mela. Għax inti qed tpoġġilu l-weda tiegħu stess. U Alla jixtieq jara l-kelma tiegħu imwettqa f'ħajtek. Impoġġi il-pressure fuq Alla, jew fuq il-kelma tal-Alla. Bilina ngħid dak li Alla qal bil-fidi. Ħalli Alla jaħdem ma' dik il-kelma u jwettaqha. Qed tifhmu aħwa? U meta nibda nopera hekk, nibda nopera bħal Ġesu. Nibda nopera vera bħal Ġesu fuq din id-dinja. Alleluja. Mela bil-ħass u l-gass u l-kumplament. Meta David iffaċċer il-Golija, David fis-Salmi kien jgħid hekk arawa, Salmi 119 vers 11. Allu mulej il-kelma tiegħek jiena ħbejt f'qalbi. Il-kelma tiegħek jien ħbejt il-kelma tiegħek jiena ħbejtha f'qalbi. Meta ġi kontra Golija x'qal? Da min jaħseb li? Da! Li huwa blaħtin, jon kalla ġifieri m'għandux patt malla. Da minnu biex jgħid li jiena ħaġa waħda mal-Alla u għamija jiġi jgħid li ħajta l-razi. Ħanejlek sa jsir minnek illum u qabad il-kelma. Taf x'kien dak il-ġebel? Qabad il-blada dawwara. U taħ ħaseb li ġeja żrara. U ġiet muntanja u ġitu. U dik il-muntanja kienet il-weda tal-patt ta' Alla. Kull meta jiena wint nirrisjaw il-kelma tal-laqbada di pris għax jekk ma taqbadx ħadet lifa. Jien qed norbot l-Alla bil-patt li hu stess rabat lilu nifsu. Għalhekk Alla ma jistax jikdeb mhux bħal bniedem imma jwettaq dak kollu li hu jagħti li jwettaq. Mela meta tgħidlu mula jien twettaq u hekk ħajsir. Nirringrazzjak. Jekk int ma tifhimx patt dal-kliem m'intix ħatifhmu. Imma l-klim li aħna nistqarru bil-fidi huma klim ta' patt. Għalhekk imbagħad meta David qallu illum stess rasek naqta' ħielek u tiġi f'idejja. Bang! U waħda. Boom! U bix-xabla tiegħu stess qatalu rasu. U dak li qal David seħ u sar għax meta tkellem David ma kienx David li qed jitkellem, kien jitkellem Alla tal-eżerċiti. Halleluja! Għax f'qalbi jiena ħbejt il-kelma tiegħek biex meta niftaħ fommi ma nkunx jien qed nitkellem imma titkellem int. Halleluja! U għalhekk isseħ, u għalhekk issir, u għalhekk tfiq, u għalhekk tinħares, u għalhekk issalva għax Alla huwa fidil biex dak li huwa wieħed iwettqu fil-ħajja tiegħek. Halleluja! Gloria! Halleluja! Let's all stand! Gloria lilek mulej. Gloria lilek Abba Messier. Il-kelma tal-Alla hija f'fommok u hija f'qalbek. Hija l-kelma tal-Alla fuq f'qalbek u fuq fommok li tpoġġik fuq il-pjan u r-rida tal-Alla fil-ħajja tiegħek. Tħallix il-mod kif jaħsbu dawk ta' madwarek. Tħallix in-nies reliġjużi jiżirqulek il-kelma tal-Alla.
تخلص المديسينا الشينسا البروسيل الجفان البارتيت يسرق لك الكلمة قديسة الله من فمك أقبض الكلمة الله كولا يسوع قال للجواني قال للجرمية كولا حل متى تيجي سكويزيات ما يكونش انت اللي تتكلم اما الكلمة تاعي هللويا Thank you Jesus امنا استقرى ارجبيها ومبعد تجيش فوقها وترى الميراكلو تاعك ترى حياة ترانسفورماسيوني ترى حياة ميراكلي ترى حياة ما بزون تستنى شي ريفايفل يوش كونفرنسا عشان كل يوم كنت تعيش في السوبر ناتورال هللويا جلوريا للمولي جيسس هللويا جلوريا للمولي يبدأ فخر المولي ساسس يبدأ رنجاسيو المولي كون كوراجوس Poggi il kelma fuq qalbek. Poggi il kelma fuq fommok. Permess tal-kelma fuq qalbek u l-kelma fuq fommok inti salva. Permess tal-kelma fuq qalbek u l-kelma fuq fommok inti tfiq. Permess tal-kelma fuq qalbek u l-kelma fuq fommok iż-żwieġ tiegħek jiġi rrestawrat. Halleluja dak li x-xitan serraqlek jiġi lura. Halleluja. Jesus. هللويا الاسكتورة تايت ليوم ربخوا فوق الشيطان برمس تدب تا كريستو وننسوا هفنا درافت البتشة الأخرى وبرمس تا الكلمة ليوم أشهدوا هللويا آمين غلوريا المولاي غلوريا المولاي يبدأ فهر المولاي رنجاسة المولاي يك انت اللوم عندك بزون فيقان حنتكلم حنديكيارا فيقان فوقك اساس السد تتمنها سوا عشان السكتورة تقولك ياك ما تمنيش تكون ايسك هتدفع الزرية فوق البلاد الرايت تتمنها الزرية تدخل جعارت فرتيلي سك قلبك يا داكلارت فرتيلي ينا حنزرع الكلمة ياك فيك تهلا فيك الساعة ياك انت عندك بزون هلسين ياك انت عندك شي سخته وشي مامول يوبرا كونتر حياتك ياك جيشي ديمونيو كونتر تياك من لانتناتي يا في اللوم in the name of Jesus هاليلويا grazie مولاي ياك انت تتسالفا وتعطي حياتك الكريستو وهذاك من تقول ياك انت السالفات ياك نوبتك مش مغفوره ياك اسمك مش مكتوب في كتاب الحياه ياك انت تمام في جيسوس كريستو من دين الكلمه ساسا خانه لكن ايدي ورايا من قلبك تمن لي جيسوس كريستو على بنت الله تمن لي والمولاي اللوغوس الريما الكرياتور الفدي الالفا والاوميجا الخروف والراي البدو والتميم هللويا يقدان تمنو في قلبك تمن لي جيسوس متعليك فوق الصليب تمنو اللوم انت تكون سالفه تيدي التربه ورايا ايد مولاي قديس ايدا ورايا هذا مولاي قديس انت اللي بنت الحي انت السيت الخلقين كله انت الكرياتور تدخل ليدر ولا ما يديرش اللوم نمم قلب كله اللي انت سير بني دم اللوغوس صارت الكلمة وامرت فصنا وينا نمن اللي انت جسو متى فوق الصليب وفوق داك الصليب لكن يرابريزنت السخطة خد فوقك الدنوبيت كلها تياي كلها انك الكبار الزار الميديوم الاكسترا لارج كلها تال باسات تال بريزنت وانك تعادة وتسنة ديلا عشان هو سالفاتور اترن يقدر تمنو وتمن لجيسوس كريستو من بين الويت وقسم داك البلاد أزس الفيس انت الانفيرن وخارج غلوريوس ربيخ يد بغلوريا الله هللويا لومري تيجي يعمر فيك هللويا ايدي تلبى ورايا ساستيس من قلبك يا كنت يا لو دربه تعمل دار اي له مولاي جسو او ابن الله الحي جسو كريستو تنازرت نمن فيك بقلبي كله انت اللي بنت الله الحي انت متاليه فوق الصليب
U permess għal-mewt u l-qawmin tijak insalvajtni. Fuq is-salib inti ġarrejt id-dnub kollu tijaj. Fuq dak is-salib inġarrejt il-mart kollu tijaj fuq ġismek. Kull meta sawtuk dik il-frosta meta daħlet ġo ġismek, il-mart tijaj daħalem, il-virus tijaj daħalem, il-kanser daħalem, il-tuberculosis daħalem. Kull mart iħor li x-xjenza ngħid li ma jfiex daħal f'dawk il-ġrieħi. U llum nemmen b'qalbi kollha li permessa dawk il-ġrieħi ġismi saħħti hija mogħtija lili lura u jien b'saħħti u nfejjaq. Illum jien salvat u maħfur. Minix iktar iddestinat għat-telfin imma ddestinat għas-salvazzjoni. Xi darba b'daw l-għajnejn jiena nara il-glorja tal-mulej. Halleluja! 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 Jien ta' Ġesu! U dak kollu li mhux ġej minn Ġesu. Mart, saħħtiet, mamul, uġieħ, problemi jinqalaw u jiġu mġarfa issa stess. F'isem Ġesu Kristu. Nirċivi s-salvazzjoni, nirċivi l-fejqan b'ġismi, niddikjara li f'isem Ġesu Kristu kull organu f'saħħtu, li kull organu f'ġismi huwa mfejjaq huwa b'saħħtu u l-ħajja talla tal-kelma talla qed tinfirex ma' ġismi u l-kelma tal-ħajja talla iddur u tiġri ma' kull organu, ma' kull ċellola, ma' kull vessela, ma' kull demm ġo ġismi. Halleluja! Grazzi tal-fejqan, grazzi tal-fejqan, grazzi tas-saħħa. Halleluja, nieħu awtorità fuq kull depressjoni nikmanda biex titlaq. Kun infejja mid-depressjoni. Nieħu awtorità fuq kull forma ta' nuqqas ta' vista. Jekk għandek nuqqas ta' vista. If you have lack of sight, I command and I declare a restoration of sight over your eyes in the mighty and glorious name of Jesus. Fissem Ġesu Kristu niddikjara fejqan u restaurazzjoni fajnejk totali. Kull dak kollu li żammek militara ċar, fej kellek il-bler, fej kellek iż-żlieġa, titla' issa stess f'isem Ġesu Kristu. Jekk kellek nuqqas ta' smigħ, nikmanda dak is-smigħ biex jiġi lura lejk. Smigħ komplet, smigħ komplet, smigħ perfett. Nikmanda dawk li l-widnej biex jinfetħu. Grazzi mulej li qed tikkrea tom mulej għaddista xejdu l bħalsa dak tabġew. Tambur ġdid mulej. Grazzi ta' tambur ġdejt mulej għaddis. Grazzi mulej ta' lenti ġdida f'dawk lajnejn mulej għaddis. In Jesus' name. Mulej xaħat li għandek mart, għandek bħal ħżis madwar ħalqek. Poġġi dejk fuq ħalqek. Put your hands on your mouth right now. Somebody you've had ulcers in your mouth. The Lord heals you right now. Receive your healing right now. Your mouth be healed. And fill your mouth with the word of God right now. Imla fommok bil-kelma tal-mulej issa stess. In Jesus' mighty name. In Jesus. U tobba ma jsimulek straċċa ta' kankru oħra f'ħajtek f'isem Ġesu Kristu. In Jesus' name. In Jesus' nikmanda mulej kull marta bipolar. Il-bipolar huwa saħta li huwa taħt sejħ Ġesu li Ġesu ġar fuqu. Hallelujah. In Jesus' name. Kun infejja u kun infejqa minn bipolar. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Kull forma ta' attakk u abbuż diaboliku li kellek. Anka matul iż-żminijiet li fejn kara id-demoni attakkawk u jabbużawk. Inkissirhom minn fuq ħajtek issa stess. Niddikjara d-dem ta' Ġesu Kristu huwa kontrik ja demonju. Il-kelma talla tinfdek ja demonju. Fisem Ġesu Kristu kun infejja issa stess. Kun infejja issa stess. Irċiv il-fejqan issa stess. Hallelujah. Grazzi mulej xaħat tifiq mill-frixa. Il-mulej fejqek il-frixa, nikmanda dik il-frixa tkun mamula ġdida. In Jesus' name. Imsaren ġodda. Imsaren ġodda. Imsaren ġodda. Imsaren ġodda stonku.
Hallelujah. Kun infejja stonku, kun infejja. In the name of Jesus. Il-kelma talla nirrisja, il-kelma qaddisa talla kreativa biex tfiq totali in Jesus' name. Ibda ringrazzaw il-mulej. Ibda ringrazzaw il-mulej għal-fejqan. Ibda ringrazzaw il-mulej għal-fejqan. Shonna rarabababaka ya radiosota. Riki hisinda la rabokusu. Reda kanda la babaroko toshata. Jesus. Hallelujah. Rababasata. Grazie mulej. YouTube, God bless you. Narawkom għada fil-ħodu flasha ta' fil-ħodu service. Fuq il-11 fil-ħodu fuq il-YouTube.